Titnieda l-ewwel edizzjoni ta' The 10 km l-Istrina Pellis Run, ġirja li tlaqqa lill-atleti Maltin u Ewċina l-maratona li se ssir fuq perjodu ta' 4 snin. L-ewwel parta ta' din il-maratona se ssir nhar il-Ħadd 15 ta' Ġunju u se tibda mill-Kastell Verdana sal-Palazz Sant'Anton. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-President Miriam Spiteri de Bono spjegat li fit-tmiem kull edizzjoni se jitqasmu midalji li flimkien se jaqdu set bħala memorja storika li tirrappreżenta l-għaqda, il-perseveranza u l-impatt kollettiv. B'hekk tinkoraġixxi lil parteċipanti jattendu l-4 edizzjonijiet. Ma' TVM News il-President qalet li l-pajjiż qed jafas fuq l-importanza tal-attività fiżika għax din iżid il-forza u s-saħħa tal-poplu. Qalet li huwa sinifikattiv għal Malta Community Chest Fund li milu b'saħħtu jagħti ħinu għal batut. Għaliex hija propju dak li dejjem nemnu ngħidu illi minnu f'saħħtu illi tgħin il-minu anqas f'saħħtu. Din l-inizjattiva nibtet minn idea tal-Maġġur Richard Vassallo. L-idea oriġinali kienet illi ikollna ġirja illi tibda mill-Kastell tal-Verdala tgħaddi minn ġol Palazz ta' Sant'Anton u nibqgħu sejrin lejn il-belt. Biss kif ġie spjegat, id-distanza mhijiex waħda li nistgħu ngħidula standard, allura wara diskussjonijiet ma' Sur Joe Mikallef li huwa sinonimu mal-Maratona ta' Malta, iddeċidejna illi naqsmu din il-ġirja f'Tapeb. Joseph Mikallef, veteran fl-organizzazzjoni tal-maratoni, għalli saret ħidma biex din il-maratona tilħaq l-ogħla livelli. Ir-rotta saret ukoll biħsieb biex tkun adattata mhux biss għall-atleti imma wkoll għal persuni oħra li jixtiequ jipparteċipaw għal kawża ġusta. Wieħed jista' japplika permezz tas-sit maltamarathon.com.